Fis-sajf tal-2014 il-midja soċjali kienet invażata bil-filmati tan-nies jagħmlu l-Ice Bucket Challenge. Eluf ta' nies kienu qed jitfgħu fuqhom barmil ilma nġazzat sabiex jinġabru flus biex isir studju dwar il-marda tal-ALS. Fil-fatt mill-Ice Bucket Challenge inġabru $115 miljun u din il-ġimgħa ħarġu żviluppi ġodda, is-sejba ta' ġin NEC1 li tikkawża l-ALS. Net News iltaqa' ma' Bjorn Formosa iż-żagħżugħ li qed ibati minn din il-kondizzjoni. Għandna triq ta' fejn nistgħu nindirizzaw biex nippruvaw mediċina u trattamenti biex forsi xi darba nkun nistgħu nelbu lil din marda. Bjorn qalilna li dan l-aħħar in-nifs qed jonqoslu u li l-ALS qed tikkontrollalu iktar ħajtu. Dal-aħħar laqqas nikkalkula kważi dak kollu li jiġri tan kemm jiġru affarijiet li xi diffiċli biex nżommu trek ta' kull ma tiġri. Ovvjament il-kundizzjoni fiżika tas-saħħa tiegħi hija waħda li qiegħda tiddeterjora ġifieri minn ġurnata l ġurnata dal-aħħar in-nies tibatti ħafna u anke fil-kliem kultant ikolli problematika biex nippronunċja dak li nkun qed nitkellem. Però ovvjament dak ma waqafniex mill-xogħol li qed nagħmlu, anzi tipo x-xogħol jiżdied u jiżdied letteralment qiegħed iktar ma tipprogressi din il-kundizzjoni. Imma Bjorn ma jaqtax qalbu u jibqa' jaħdem għall-ALS Malta. Fil-fatt, fil-bidu ta' Lulju inawguraw ħanut ġdid tal-ALS f'Santa Venera. Fil-ħanut wieħed jista' jsib pitturi u oġġetti oħra bżonjużi li l-ħieħ tagħhom qed imur għall-ALS Malta. Apparti minn hekk, l-ALS Malta se tkun qed torganizza diversi attivitajiet oħra biex tkompli tiġbor il-flus għal aktar riċerka. Hawnhekk ovvjament għandna xogħol li huwa ta' kwalità, li huwa minn artisti li huma validissimi immens li ddeċiedu anke li kisru prezzijiet tagħhom jiġifieri biex ikun jistgħu jgħinu l-fondazzjoni, jiġifieri għandkom l-opportunità li tixtru xi ħaġa li ta' valur kbir bi prezz li huwa verament baxx u ovvjament għandkom benefiċċju doppju għaliex bix-xirja tagħkom bl-akkwist tagħkom tkun qegħdin tgħinu l-Fondazzjoni ALS Malta li dak huwa fl-element lan prinċipali ta' kollu. Il-ħanut jinsab fit-triq il-kbira San Giuseppe u jkun miftuħ kuljum.